Jibsa. Vera jibsa. Vera jibsa. Għanilek jibsa vera. Puttinu tgħidlek ħossib il-tifla taħseb xejn iktar u dejjem qegħdin hemm nies f'qalb tad-deb. Puttinu jagħmlulek faċli. Is-support li sibna għandhom. Huwa kbiru. Għaz ma jkunux huma. Puttinu parti mill-familja tagħna. Jinek naru. Barra aħna, Puttinu dejjem kien hemm Ġejkok. U li ried u li seta' għamel biex jikkuntenta t-tifel tagħna. Puttinu familja. Issib familja oħra veru. Familja oħra. Thank you. Thank you. Bit-telefonata tiegħek se tkompli tgħin lil Puttinu biex ikompli jgħin lil dawn il-familji. Grazzi.